Il-proposti ambjentali ta' Gvern Laburista ġdid imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela ġew milquha minn diversi nies. Dan hekk kif l-ambjent qed jingħata priorità permezz ta' investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Sigħat wara li l-Partit Laburista ippreżenta il-pjan li għandu biex jagħmel spazji ħodor anke f'żoni urbani, il-perit David Xwiereb li jitkellem ħafna fuq it-tibdil fil-klima innota li l-proposta tal-Partit Laburista hija pass fid-direzzjoni tajba. Naħseb li huwa pass fid-direzzjoni tajba, mhux biss biex nagħtu lura lin-nies dak li n-nies verament jixtiequ li huwa l-arja nadifa, mhux il-bot mid-dar tagħhom li tista' tasal għalih bir-riġel jew inkella bil-bicycle, imma wkoll tagħti l-opportunità ta' sarħan tal-moħħ, speċjalment wara dan l-aħħar ftit xhur, sentejn ta' pandemija, naħseb dan sar priorità f'moħħ in-nies żgur u bla dubju dak li naħseb li l-Gvern qed jipprova jindirizza. Il-President tan-Nature Trust, Vince Sattart, laqa il-fatt li se jkollna pulmuni fiċ-ċentru tal-ibliet u l-irħula. Pajjiż li ddependu ħafna mill-karozzi naħseb hija tajba li qed naraw anki żoni pedestrjonali kif diġà semma. Anki dawn il-green open spaces fej nies jistgħu jgawdu l-ar iktar nadifa viċin darhom anke għall-anzjani pereżempju fej aħna wkoll qegħdin nagħtu l-soċjetà xi ħaġa li tista' tistrieħ għal well-being tagħha wara kollox il-well-being huwa parti mill-ambjent u naħseb importanti li dawn nibqgħu ntejbuhom ukoll. Kemm Xwiereb u anke Attart saħqu kif wara il-pandemija in-nies qed ifittxu aktar l-ispazju miftuħa. Il-perit David Xwiereb qal kif dawn l-ispazji pubbliċi viċin id-djar tal-Maltin u l-Awċin se jgħinu fil-kwalità tal-ħajja. Bla dubju ta' xejn, dan ifisser ukoll li sejn il-pajjiż lejn il-mixja tiegħu ta' dekarbonizzazzjoni mhux biss tal-ekonomija manki tal-futur tal-pajjiż tagħna. Il-fatt li dawn l-ispazji se jkunu available għan-nies mingħajr ma fejn jaqbdu karozza naħseb hija xi ħaġa importanti ħafna.